Bdew jitqasmu t-timetables għall-eżamijiet tal-O-levels u l-A-levels li l-istudenti se jkunu qed joqogħdu għalihom fl-aħħar ta' dan ix-xahar. Dawn l-eżamijiet se jkunu qed isiru b'mod normali iżda bil-prekawzjonijiet kollha meħtieġa kontra t-tixrid tal-coronavirus. B'hekk l-istudenti se jkunu qed joqogħdu għall-eżamijiet f'ambjent sigur. Fost il-miżuri li ser jittieħdu l-ammont ta' studenti f'kull post tal-eżami ser ikun wieħed iżgħar mis-soltu u għalhekk ser ikun hemm aktar skejjel li ser jintużaw biex isiru l-eżamijiet fihom mis-sessjonijiet tas-soltu. Bejn l-imwejjed tal-istudenti ser ikun hemm distanza akbar mis-soltu filwaqt li t-temperatura ta' kull student ser tkun qed titkejjel fid-daħla tal-iskejjel. It-tfal ser ikunu mitluba jilbsu l-maskra waqt li jkunu deħlin jew ħerġin mill-iskola filwaqt li ser jingħataw l-għażla li jilbsu l-maskra wkoll waqt l-eżami. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Owen Bonnici stqarr li f'dan iż-żmien is-saħħa tal-istudenti hija priorità, madankollu l-edukazzjoni ma tistax tkun abbandunata. Illum bdew jintbagħtu t-timetables tal-eżamijiet kemm tal-Medsek u kemm tas-SEK. Huwa importanti li l-istudenti tagħna jkomplu bil-vjaġġ edukattiv tagħhom alla ħares nitilfu l-edukazzjoni ta' wliedna. Importanti wkoll li nieħdu is-safeguards kollha neċessarji li jtuna parir li nieħdu l-awtoritajiet tas-saħħa biex nibżgħu għas-saħħa tal-istudent. Rimedji ġusti u ekwi wkoll ġew infassla għal dawk l-istudenti li f'każijiet eċċezzjonali jinqabdu fi kwarantina mandatorja b'konnessjoni mal-COVID-19. Fil-fatt fi stqarrija l-Università ta' Malta ħabbret li dawk l-applikanti li jixtiequ japplikaw għal korsijiet tal-mediċina u kirurġija, dentistrija u korsijiet oħra li jaċċettaw biss numru limitat ta' studenti, l-istudenti li ser ikunu fi kwarantina mandatorja fi żmien l-eżamijiet ta' Settembru ser jitħallew jagħmlu l-eżami b'mod sigur u separat mill-istudenti l-oħra. Id-direttur tal-Medsek Dario Pirotta spjega kif ser isir dan. Jekk hemm studenti li qegħdin taħt kwarantina mandatorja u jagħtuna dokumentazzjoni neċessarja, il-Medsek jagħmel l-arranġamenti ħalli l-eżami jagħmluh tas supervizjoni id-dar tagħhom stess. Studenti li jridu japplikaw għal kors ieħor ser jitħallew japplikaw għal kors tax-xewqa tagħhom bħala studenti temporani, iżda bil-kundizzjoni li joqogħdu għall-eżamijiet fis-sessjoni ta' Diċembru. Jekk iġibu minn tal-inqas 36 punt f'din is-sessjoni ser jitħallew ikomplu l-kors l-aħħar tas-sena akkademika bħala studenti fuq probation, filwaqt li jekk iġibu inqas minn dan l-ammont ta' punti dawn jitwaqfu mill-kors. Dawn il-konċessjonijiet ser japplikaw biss għal dawk l-istudenti li jkunu fi kwarantina ordnata mill-awtoritajiet tas-saħħa. L-istqarrija temmet tgħid li kull min ikun fi kwarantina għandu jinforma lil Medsek permezz ta' email fuq medsek@um.edu.mt. Dawk li ser jagħmlu l-eżamijiet tas-SEK u jkunu fi kwarantina ser jitħallew jidħlu l-Junior College bħala studenti fuq probation sal-aħħar tas-sena skolastika minħabba li f'Diċembru mhux se ssir sessjoni oħra tal-eżamijiet tas-SEK.